Kemm nixtieq li ninvestak u Ġesu sagramentat fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' dawk li huma lejk ingrati, ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek ir-rejtna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu għatla tinsini fi dibtama kattar fija bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema għal-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Siem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li jissagramenta l-imħabba tiegħek, iħeġġiġna b'imħabba qaddisa, ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitgħallmu naraw lilu fħutna u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Dit wara qudiesa se nkomplu bl-adorazzjoni, se nagħmlu t-talba tal-għasar kif għamilna wkoll il-bieraħ. Nitolbu issa l-minufruħ għal bżonnijiet ta' pajjiżna, għal vittmi tal-isplużjoni ġewwa Beirut, il-Lebanon, għal dawk kollha li talbuna niftakru fihom f'dawn il-momenti. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil mulej.
Peress illum ukoll hija l-festa ta' San Gejtanu se nagħmlu t-tieni għasar tal-Komun tar-Rajja tal-Irwieħ. Nsibu paġna 764, 764. Biex ma jkunniex ħafna taqlib se nippruvaw ngħidu anke is-salmi tal-Komun tar-Rajja tal-Irwieħ flok dawk tat-tieni ġimgħa. Umu bil-wifqa. O Allah, eja ehli hisni, mulej fi teċenni, gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Alleluja. Bniedem sewa mudel jiddi ta' virtu nixġulek innu, bih nixtiequ nfaħru lilek u l-emejjel kbar ta' Allah. Il-kbir ta' ħajtu biex bib ta' nerġgħu nsiru bil-paġrit li għamel mana rat tislim lill-poplu mifdi. Inti minnu ħtart ministru biex tissok tal-ħidma tiegħu, tagħti glorja lill-Missieru u s-salvalu l-ġema tiegħu għall-Presbiteru. Sieħeb miegħu fil-missjoni, għaddes ħajtek dawal keltek u bekk sir tal-poplu tiegħu saċerdotu vittma u mal, mismewit fejn inti tenna, la tinsix il-Knisja mqazza, tħalli qatli n-naċ ta' Kristu, tkun tonqoshom mera tajba. Sepp li Trinita qaddisa, li fit-tjiba kbira tagħha, issa tagħtek il-ħlaxxira ta' għaddej fidilu tajjeb. Amen. Sibu paġna 766, 766. Jien sirt Ministru tal-Evanġelju, skont id-don tal-grazzja ta' Alla mogħtija lili. Undu bil-qeda. Mulej min jammar fid-dar tiegħek, min joqgħod fuq il-għolja imqazza tiegħek. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa b'Alla. Min ma jqassas bil-sin u ma jagħmel ġdeni lil ġaru, ma jajjarx lill-ajru. Min ma jqis il-bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil-dak li jibżgħu minn mulej. Min iwiegħed u jżomm kelbtu, min jislef u ma jitlobx imax u ma jieħu xejn kontra minnu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitfarraq. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Flimkien jiena sirt Ministru tal-Evanġelju skont id-don tal-grazzja t'Alla mogħtija lili. Għaddej fidilu għaqli li jistit qiegħdu fuq il-familja tiegħu. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Kbar l-art ikunu blielu, nisa li tajbin ikunu nbirek. Ġitu għana jkunu f'daru għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu. Daw fid-dam ifeċċa tajbin, twajjeb ħadin bniedem sewwa. Tajjeb il-bniedem li jħennu jislef li jmexxi ħwejġu bir-raqqa. Għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' tifkira tiegħu. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama fil-mulej. Qalbu qawwija m'għandux nix jibża, sa ma jara xejjen l-għadu tiegħu. Jaqassam u jagħti lill-foqra għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu, rasu merfuqa bil-ġieħ. Jarah il-ħażin jinket, jeżel sninu jiterka qalbu, imma x-xewqa tal-ħżina tibqa' bla temma. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif
flimkien għaddej fidilu waqli li s-sit edu fuq il-familja tiegħu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda u raj wieħed. Gbaru tal-għaġeb l-emejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox, sewwa u veri jitriqat tiegħek sultan tal-ġnus. Min mulej ma jibżax minn ismek, min ma jsebbux. Għaliex int waħdek qaddis u l-ġnus kollha jiġu jinxteħtu quddiemek għax magħrufa saru il-ġudizzji tiegħek. Glorja lill-Missier lill-Ibn u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda u raj wieħed. Nitlob lill-Presbiteri li hemm fostkom, bħala Presbiteru jien ukoll u xhud ta' tbatijiet ta' Kristu, u bħala wieħed li għandu sem mis-sem li għad irid jidher. Iraw il-merħla ta' Alla li jien f'idejkom. Ħudu ħsiebha, mhux bil-fors, imma bil-qalb, kif irid Alla. Mhux għal il-ħbax, iżda mħeġġin mill-imħabba. Mhux bħalli kieku taħdmu bil-qawwa fuq dawk li ġew mogħtijin f'idejkom, imma billi tkunu eżempju għall-merħla. Imbagħad, meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu l-koruna tas-seb magħmula minn wart li qatt ma jitbiel. Bil-wifqa? Dan hu l-ħabib ta' Ħutu u jitlob ħafna għall-poplu. Dan hu l-ħabib ta' Ħutu u jitlob huwa ta' ħajtu għal Ħutu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Dan hu l-ħabib ta' Ħutu u jitlob ħafna għall-poplu. Antifona? Dan hu l-ħabib ta' Ħutu. dan hu amministratur fidej. Dan huwa amministratur fidil u għaqli li jistrid qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom l-ikel waqtu. Il-klim tal-Magnificat qiegħed paġna 12. Rujt faħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu li sem tiegħu. Il-ħina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jifżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' Driju xeret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-sitana minn fuq it-tron tagħhom u Alla jixfekli. Mela kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Aħsib Iżrael ħaddej tiegħu għax tagar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawijiet lil-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien dan hu amministratur fidejl u għaqli li s-sejt qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom l-ikel f'waqtu. Kristu l-qassis il-kbir imqiegħed għall-bnedmin f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Alla. Nagħtuh tifqir xira b'rumilta kollha nitolbuh ngħidulu salva lill-poplu tiegħek mulej. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Inċerrid dawl tal-għaġeb fuq il-Knisja tiegħek permezz ta' Maxxija kbar u qaddisa. Ferraħ dejjem u sebbab l-istess daw lill-poplu Nisrani. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Intfirt id-nubiet tal-poplu tiegħek kull meta r-rajja qaddisa tal-buk bħal Muse bit-talb tagħhom ibqa' saffi u qaddes il-Knisja tiegħek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Inti konsagrajt għalik il-qaddisin tiegħek minn fost l-aħwa u bat fuqhom l-Ispirtu tiegħek. Għati il-milja tal-Ispiritu Santu
lil-mexxejja kollha tal-poplu tiegħek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Inti nnifsek oġbok tkun is-sem u l-wirt tar-rajja qaddisa tiegħek. Tħallix li xi ħadd minna l-mifdija b'demmek jibqa' mingħajrek. Salva lill-poplu tiegħek mulej. Bir-rajja tal-Knisja inti tagħti l-ħajja ta' dejjem lin-naċ tiegħek biex ħadd ma jaħtafhomlok minn idejk. Salva lil ħudna l-mejtin li għalihom tajt ħajtek. Salva lil poplu tiegħek mulej. Impoġġu fil-preżenza ta' Kristu it-talbit tagħna lilna nfusna bil-fraġilitajiet tagħna, bid-dubji tagħna, blejja tagħna, imma wkoll bit-tamit li għandna u l-fiduċja li għandna fil-Mulej Ġesu li fejn noqsu aħna u jidħol għalina u jagħmel il-parti tiegħu. Nitolbuh lil Mulej li jżommna dejjem disponibbli għal dik li hija rrieda ta' Alla illi titwettaq kontinwament meta aħna naraw il-ħtiġijiet ta' ħutna. Tina qalb li tixbaħ lil tiegħek Mulej, qalb ġeneruża, qalb attenta, għad-batija u għas-sofferenzi u għal-ħtiġijiet tal-oħrajn. Tolbuk titfa' l-ħarsa tiegħek fuq pajjiżna, fuq dawk illi preżentament huma responsabbli mis-saħħa tal-poplu tagħna, fuq l-infermiera, fuq it-tobba tagħna, fuq iċ-ċittadini biex kulħadd ikollu responsabilità kbira wieħed lejn ieħor. Għati l-fejqan lil dawk li intlaqtu l-imxija ta' dan il-virus ta' bħalissa. Tina l-grazzja Mulej li dan il-virus ma jdumx ma jinteleb ħalli il-pajjiżi kollha tad-dinja jqumu fuq saqajhom ħalli l-ħaddiema isibu x-xogħol li għandhom dritt għalih, ħalli il-pajjiżi jkunu jifilħu, jkomplu jgħinu lil batut u lil vulnerabbli. Preżentawlek Mulej lil tant ħutna li jinsabu mbeżżajn minħabba ċirkustanzi ta' bħalissa. Npoġġulek fil-qalb tiegħek Mulej dak il-persuni li huma eżiż għalina li nixtiequ nitolbu għalihom niftakru fihom f'dan il-momenti. Nitolbu kif għallimna u rina nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dunubitna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla dawn tal-fidili u raj tal-irwieħ, int qiegħed lil-sangajtanu fil-Knisja tiegħek biex jitma' lin-naċ tiegħek bil-kelma li jgħallimhom bl-eżempju, bit-talb tiegħu għatina illi nħarsu l-fidi li għallem bil-kelma u nimxu fit-triq li wrina bl-eżempju. Bibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej ma'kom. Imbirku l-Mulej dal-misteru warku btejna ejjew mela naduraw u qudiem riti ġodda surit qodma jispiċċa bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sile jaraw lil-missieri nroddu l-liben qalbna kollha kull tifi lejhom madberik ta' qalbna imma bitna l-fuq it-tip lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla da sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
Ek li nħossu fina blejda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fikum imbirek Allah, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, Ver Alla u Ver imbirek l-isem imbirek għall-qalb imqaddsa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġunus kollha, sekku bil-grazzja mimlija il-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Risa il-lejl mulejja, bil-weda tal-mistri, ġa